Nittlu fil-post fejn l-skultur indri għattar ta' t l istatwa għattar redenturi. Wara xur ta' hedma, indri għburi bi-xol li jamel jurina i-xol artistiku tijaw. Bosta u dawk li jammina u zbuhija u d-dettal tal-istat bril Iżda kif torriġina il-forma tal-istatwa? Tejden naftiet il-proċess involut biex tamel del-istatwa. Mela, il-proċess jibda dejjem billi tibda timmodella l-figura fit-tafall. Ġifiri, il-korb tijaw l-anatomija idha maħduma kolla fit-tafall. Umbati jittihdu l-form u nużaw is il-sistema tal-karta pesta ġifiri tal-gazzetti li kunu mitħuna. Indri, kompliajt li l-figura titħasċan permets tal ġibs u jirġa jibda jiskolpixi. Ix-xogħol jgħid li statwarju jibda jidher ġela darba tibda tiġi applikata z-zeba. Ovjament dan huwa redentur oriġinali. L-artist li ktar li jpjaċiru għalli joħroċ bċa ġdida u għat naraw redentur li parti mill mil waqat li waqa li nafu fl skrittura ġifiri wahda minnum jena d-deċidejt li artistikament namela jaqa l-ura u għat provaj prova L-istatwa tar Redentur ser tkun sebita fil-kazin 12 ta' Mejju ta' Ħażebbuċ bejn Jum id-Duluri u l-ġimgħa kbira